Tul il-jum tal-ħadd barrani tressa l-qorti akkużat li allegatament kellu x'jaqsam ma' merħ lanaċ kif ukoll li daħal fi proprjetà privata mingħajr permess kemm il-darba. Ir-raġel li huwa mill-Vant imbiegħed inqabad minn filmati miġbuda minn kameras ta' sigurtà dieħel u ħireġ fir-razzett mill-inqas 4 darbiet fejn kull darba kien idum medja ta' madwar siegħa għall-annimali. Tant il-każ instema' bil-magħluq minħabba s-sensitività tal-każ. Raġel ta' 37 sena mill-Ingilterra nżamm taħt arrest wara li tressa l-qorti akkużati li wettaq serqa aggravat, serqa bi violenza kif ukoll sekwestru ta' persuna waqt li kien barra b'libertà proviżorja. Fil-qorti nstema' kif fit-22 ta' Awwissu l-akkużat li ilu li ħareġ mill-ħabs sena u nofs biss wara 12 sena jiskonta sentenza allegatament sera arloġġ tal-valur ta' aktar minn 4,500 euro fil-pjetà sa' persuna kontra l-volontà tagħha kif ukoll li sera mutur minn Marsa Scala. Fil-waqt li l-Ingliż ċat l-akkużi miġuba kontri il-prosekuzzjoni spjegat illi għatem xhieda pajżana illi jridu jiġru f'dan il-każ. Is-sib fil-għaxija l-pulizija arrestat żagħżugħ ta' 29 sena minn Birżebbuġa grazzi għal ħidma mill-iskwadra ta' kontra droga. L-arrest seħħ fil-Fgura meta l-pulizija nnotat sewwieq jaġixxi b'mod suspettuż waqt li kien fil-vettura. Sussekwentament huma avviċinaw lir raġel fejn saret tfittxija fuqu kif ukoll fil-karozza. Hawnhekk instabet sustanza suspettata bħala droga sintetika. Fil-waqt li tieħed b'arrest fil-lokab tal-Pulizija fil-Furjana huwa mistenni tressa l-qorti fil-jiem illi ġejjin.